liġi li tħares l-interessi vera ta' tfal. Hekk iddeskrivit l-iżviluppi fil-liġi tal-protezzjoni ta' tfal il-Kummissarju ta' tfal Pauline Micheli. Bħala kummissarju aħna kellna rwol importanti fiha l-ewwel nett li xilna mill-bidunet li għamilna rakkomandazzjonijiet tagħna. U mbagħad bqajna sal-aħħar għaliex dik kien hija t-tielet draft nikkontribwixxu għat-tibdil żgħar li kien meħtieġ. Hija liġi tajba ħafna għaliex tagħti l-ewwel nett prominenza lit-tfal. Fil-liġi l-ġdida tal-protezzjoni ta' tfal, il-Gvern qed jipproponi li l-professjonisti li jaħdmu ma' tfal ikunu legalment marbuta li jirrappurtaw kull abbuż fuq it-tfal. Bil-Kummissarju ta' tfal tispjega l-importanza ta' dan l-obbligu li se jkollhom il-professjonisti li jaħdmu ma' tfal. Aktar minn hekk il-liġi l-ġdida tipproponi bidliet oħrajn fosthom dwar il-care orders u l-kustodja ta' tfal li mhux se jibqgħu aktar fir-responsabilità tal-Ministeru iżda tal-Aġenzija appoġġ jew tal-kapijiet tar-residenzi li jgħixu fihom it-tfal. Allura hija liġi importanti ħafna għal dawn it-tfal. Aħna konna għamilna riċerka li turi li dawn it-tfal, speċjalment meta jkunu fostering isu m'hemmx ċans li jerġgħu jiġu rikonċiljati mal-ġenituri tagħhom, iħossuhom instabbli ma jafux fejn huma fil-ħajja. Dan fil-waqt li stinfetaħ ċentru terapeutiku għal minuri bimġiba diffiċli fejn ħajġu mogħtija terapija għal żmien li jiġi stipulat mill-qorti. Bidliet fundamentali meħtieġa kif spjegat Pauline Micheli. Din hija dar li aħna wkoll kummentajna dwarha, insistejna ħafna li x'aħna rridu naraw li ebda dritt ta' tfal u rridu inżommu mal-konvenzjonijiet oħra tal-Ġnus Magħquda tal-Kunsill tal-Ewropa fejn it-tfal m'għandhomx jinżammu f'detenzjoni. Il-Kummissarju temmet tappella biex nittrattaw l-tfal b'dinjità u narfu li huma bnedmin daqskemm huma l-adulti. Il-liġi l-ġdida tal-protezzjoni ta' tfal se tkun miftuħa l-konsultazzjoni pubblika sal-aħħar ta' Lulju li ġej.